Sptar abbandonat, gvern li mhux vera jinteressaħ mill-ħarsin tal-annimali. Hekk iddikjara l-Partit Nazzjonalista f'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mix-Shadow Ministers Janice Ketkuti u Derin Karabott quddiem l-isptar tal-annimali f'Taqali. Kienet Janice Ketkuti li fakret li dan l-isptar tal-annimali kien viżjoni ta' Gvern Nazzjonalista snin ilu wara li jinħasset il-ħtieġa illi l-annimali f'pajjiżna jsibu ken u għajnuna meta jkollhom bżonn. Iżda minkejja din il-viżjoni illi sarfet f'ħafna ġid Gvern Laburista issa ħalla dan l-isptar abbandunat għal 16-il xahar. Hija fakret illi mhux talli dan il-gvern telaq l-annimali mingħajr post adekwat sabiex isibu kura talli kienet is-segretarju parlamentari Alicia Buġeja Sajd illi farfret fuq il-Partit Nazzjonalista u ma tat ebda soluzzjoni. Bix-Shadow Minister tfakkar illi kien il-Partit Nazzjonalista mill-Oppożizzjoni illi jippropona numru ta' emendi li Gvern Laburista ma aċċettax. Iżda issa għaliex hawn problema kbira fir-rigward tal-isptar il-Gvern qed iwaħħal fl-Oppożizzjoni. Gvern preżenti llum, Gvern Laburista, flokra li jkompli jibni fuq dak illi Gvern Nazzjonalista kien ħolom u għal daqstant sema jkompli jżid is-servizzi favur l-annimali. Ra kif għamel u għal 16-il xahar illum il-poplu Malti Wawċi qiegħed hawnhekk inkwiet il-ħin kollu illi jekk l-annimal tagħna jiġrilu xi ħaġa, allura aħna ma nistgħux ninqdew u sfortunatament buġieħna jtiena wkoll. Kellmuni ħafna nies illi f'dawn ix-xhur tilfu annimali tagħhom, tilfu membri tal-familja tagħhom għax dan is-servizz ma sabuħx. Min-naħa tiegħu Shadow Minister Derin Karabott insista illi hija gidba assoluta li l-isptar għadu magħluq minħabba l-Oppożizzjoni. Dan għaliex meta l-Partit Nazzjonalista ma qabilx mal-abbozz ta' liġi illi jippreżenta il-Gvern għaliex is-servizzi għall-annimali kienu se jonqsu u mhux jiżdiedu, il-Gvern qal illi se jkun qed jirtira l-abbozz u jerġa' jippreżenta ieħor, weda li baqgħet fuq l-ixkaffa. Huwa proprju minħabba dan kollu li Derin Karabott spjega li Gvern ġdid Nazzjonalista se jkun qed jimpenja ruħu bil-fatti sabiex id-dmirijiet tal-annimali jkunu mħarsa. Il-Partit Nazzjonalista għandu huwa kburi bil-fatti li dan kif kien qabel ħanajtek mhux il-istat tal-lum huwa monument ċar tal-viżjoni li kellu Gvern Nazzjonalista l-annimali. Però llum il-ġurnata sfortunatament spiċċa monument mitluq tat-telqa li għandu il-Ministru, il-Gvern, is-Segretarju Parlamentari li suppost għandu fit-titlu tagħhom il-ħarsien u drittijiet tal-annimali. Dal-istat ta' warajna naħseb jitkellem waħdu, però kien importanti li nippreċiżaw kif qalet Janice mhux biss il-politika tagħna favur il-ħarsien tal-annimali, però importanti li we set the record straight illi mhux minnu illi l-Oppożizzjoni oġġezzjonat għall-iftuħ tal-isptar saħansitra aħna qegħdin hawn u qegħdin nagħmluha ċara illi iva rriduh miftuħ u qed nagħmlu aktar ċara il-Gvern Nazzjonalista anke jekk jopponi il-Partit Laburista fl-Oppożizzjoni, Gvern Nazzjonalista ser jiftħu u se jtejn. Il-kellima għal-Partit Nazzjonalista spjegaw li huma bosta il-familji li jiġu bżonn lajnuna għall-annimali tagħhom anka matul il-lejl. Iżda għaliex Gvern għalaq dan l-isptar dan is-servizz mhux possibbli, bir-riżultati li dawn il-familji qed jitilfu parti kbira minn ħajjithom u membru tal-familja illi tant iħobbu.